Id-Deputat Nazzjonalista Alex Borg kompla bil-kampanja tiegħu jisħaq li fadal ħafna xi jsir biex il-Partit Nazzjonalista xi darba jkun gvern alternattiv u jkun jista' jikseb il-fiduċja tal-poplu Malti Wawċi. F'edizzjoni speċjali tal-podcast ta' Karl Bonaci fejn ġie diskuss l-aħħar riżultat ħażin għall-Partit Nazzjonalista fl-istħarriġ tal-Opinjoni Pubblika tal-Malta Today, Borg kompla jespon il-firda kbira interna li teżisti b'riżultat tad-dominanza tal-ferra estremista mmexxija minn Carola Kulina u Robert bl-Aqda Repubblika. Dak li hu meqjus bħala l-filjozz tal-ex kap Dr. Adrian Derija reġa' sostna li ċerti elementi fil-partit jieħdu l-poplu for granted u li bla dubju hemm xi ħaġa li mhux tiffunzjona u li mhux qed tiġi indirizzata. Fil-fatt qal li wara dan l-aħħar survey politiku, il-Partit Nazzjonalista jrid jiżviluppa strateġija li tindirizza l-problemi. Proper strategy bħala PN u naraw fejn nisbaljaw. U kompla jsostni l-Partit Nazzjonalista trid joffri viżjoni u li mhux biżejjed li toqgħod tajt li trid lil dak u lil ieħor jirriżenjaw b'indikazzjonijiet tal-kampanji tal-estremisti, iżda enfasizza li biex jitwemmen il-Partit Nazzjonalista irid joffri soluzzjonijiet. Dan anke jekk tul l-intervista Borg innifsu naqas milli jagħti xi eżempji prattiċi ta' kieku x'jagħmel għar li qal li hu deputati oħrajn fl-oppożizzjoni jridu jingħataw aktar widen u prominenza. U sostna li fuq il-frontline tal-partit irridu jkunu nies ġodda tajbin u li jifhmu eżatt ir-realtà. Dan f'konferma oħra tal-firdiet kbar u l-pik interni fil-Partit Nazzjonalista. Però nemmen li żgħażagħ jridu nkomplu nimbuttuhom il-qudiem. Irrid nara li l-frontline tagħna jkunu nies ġodda, nies tuċuħ tajbin, nies ta' rieda tajba. Meta mistoqsi minn Karl Bonaci x'inhi l-identità tal-partit u jekk għandux ikollu aġenda tiegħu u mhux ta' qdiet bħal Repubblika u Occupy Justice, Borg iddisassoċja ruħu minn qdiet simili fil-waqt li konferma li sab kurrenti kontrih meta ma qabilx mal-istess fera estremista. Hawnhekk hu qal ukoll li ma qabilx mal-protesta bil-borom anke jekk fjakka organizzata minn Repubblika u li qatt ma kien se jattendi għax qal li din old fashioned u tnaqqas mill-importanza tal-oppożizzjoni. Dan sostnih minkejja li Karl Bonaci fakru li Bernard Gregg kien ingħaqad f'din il-protesta, iżda Borg ikkonferma li għażel li jmur festin barra minn Malta flok mar il-Parlament dakinhar. Wassalnilu messaġġ ineffettiv tal-importanza u tas-serjetà ta' din ir-riforma. U kompla jitfall-ħatab fuq in-nar u jiddistakka mill-messaġġ tal-estremisti meta ammetta li ċerti riformi fil-mod kif isiru l-inkjesti kien hemm bżonnhom. Konfront dirett kontra l-linja li ħal partit immexxi minn Carola Kulina u l-establishment. U sostna wkoll li ma qabix ma kif ġie trattat l-Speaker tal-Parlament b'referenza għall-aġir arroganti u tal-mistħija tal-istess Carola Kulina avolja xorta spiċċa joħroġ il-barra mill-Parlament kif ordna l-establishment nazzjonalista. Borg għal darb'oħra kompla jqabbel is-suċċess li skontu qed ikollu hu f'Għawdex man nuqqas tas-suċċess tal-partit in ġenerali fil-Pija ta' Malta. Dan meta fil-verità skont l-istħarriġ tal-Malta Today, il-Partit Nazzjonalista naqqas l-appoġġ fil-Gżira Ewċija minn 47% fi frar għal 37% dan ix-xahar, l-akbar daqqa l-isfel mir-reġjuni kollha. Fil-fatt it-tmexxija tal-partit qed timbotta lil Beppe Gallia, kandidat alternattiv fuq Għawdex, la darba Borg ilset qed jitqies u interessat li jkappar il-profil tiegħu ħalli wara l-elezzjoni joħroġ għall-kap. Dan ikkonfermaħ Borg innifsu meta mistoqsi dwar jekk jixtieq xi jieħu tmexxija nazzjonalista f'idejh. Hawnhekk indika l-prospetti tiegħu għal wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Nara li nimxu għal elezzjoni ġenerali u nġibu l-aħjar riżultat pożittiv. Wara l-elezzjoni ġenerali mbagħad dak huma hemm orizzonti oħra